Għall-aħħar tas-sena tħanna daqsxejn fuq il-Facebook u rajna li kienu il-videos li intom l-iktar li għamiltu like. Għamil il-Facebook, ħana. Jina Tabita Bolmla, inħosni vera ferħana li ħammur dan il-cruise ma' Daniel u ma' Sander, ma' tnejn l-aqwa li għanna f'pajjiżna. Inħosni vera ferħana li sejra magħhom kemili biex ntaqa' magħhom. U senjuri ninsabu live minn fuq il-Bonġu Bass u xtaqt norikom add-on ġdid, tajjeb, qegħdin fuq il-Bonġu Bass. Dan apparti li huwa għadna ma żarmajniex il-presepju li ġabilna l-flask. Ġo dak it-toilet, hemm il-kollega tiegħi Daniel. Qed nistennew ħierex minn mument għall-ieħor. Where do you come from? Japan. Japan! Visa Talundita! Talundita. Għanamlu palma jamlu eżattament Flex Factor. It's really, I've said it before, it's not easy sitting here on this chair. Jena l-ewwel darba li performja, ġozmar fl-audition moġobnix ġozmar. Xina, pero nishtiq niprovak, u għalek ħantik ċans, ġozmar. Tismaj gerger għax ħatti ħorma xax indicator, miex għax indicator. Issa. Kulħadd ixhom ta' taħtilu. Kulħadd jipponta subaj. Fiha kbira. Basketballs! Għaddisiħor jasal il-rendi, sinjuri, għaddisiħor mux da. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor ta' Triq tagħna u dil-ġimgħa qegħdin il-rendi eżattament fi triq it-tempesta. Taffu għad-triq. Tajjeb. Tajba. Mela, online ħankunu pro. Grazzi mill-qalb minn Danusan lil kull min b'xi mod jew ta' kontribut matul din is-sena. Ġibtu x-show sa fastu like,
u jalla jkollna sena flimkien iżbaħ minn is-sena. Awguri!